L-għaqda mhux governattiva Breaking Limits organizzat attività bil-kollaborazzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Taslima biex tqajjem iżjed kuxjenza dwar l-ostakli li jiffaċċjaw persuni b'diżabilità meta jkunu fit-triq. L-attività saret fi Pjazza Sant'Anna ta' Sliema u l-pubbliku kellu opportunità jesperjenza dak li tgħaddi minnu persuna nieqsa mid-dawl u persuna li timmanuvra fuq siġġu bir-roti. Tkellimna mal-kap eżekuttiv ta' Breaking Limits Noel Aquilina li xtaq iwassal messaġġ il-pubbliku. Diffikultajiet li jsib wheelchair user mhumiex l-istess li jsib blind person. Xi ħaġa oħra li nixtiequ wkoll nuru li għalkemm is-soċjetà rigward aċċessibilità avvanzat ma nistgħux ingergru li ma avvanzatx, però għad hemm dik id-daqsxejn xi jsir. Aħna dejjem naraw f'x'għad hemm il-possibilitajiet u l-avvanz li jistgħu jsiru. Ma nifukawx fuq li sar għax li sar. Allora x'dak li jista' jirranġa l-messaġġ tagħna qegħdin ngħadduh f'dawn l-attivitajiet illum. Staqsejna li ma huma l-ostakli komuni li persuni b'diżabilità jiltaqgħu magħhom ta' spiss. Dasbin jitwaħa ħażin fuq bankina u ħażin. Arblu jekk jitpoġġa f'nofs bankina u mhux taħt bankina huwa ostaklu ta' kuljum. Nerġa' ngħid li l-ostakli li jiltaqa' magħhom wheelchair user mhumiex l-istess ostakli li jiltaqa' blind person. Il-bżonnijiet huma differenti, allura l-ostakli wkoll ikunu differenti. Clifford Gallia, advocacy leader fi ħdan Breaking Limits qal li l-konkurrenza tal-pubbliku kienet inkoraġġanti. Qed nippruvaw nirriflettu il-persuni b'diżabilità minn xi jgħaddu kuljum u nixtiequ n-nies jesperjenzaw b'idejhom l-ostakli għax aħna isna nidhru li dejjem ingergru għax m'hawnx aċċessibilità biżżejjed. Però indunajna li meta n-nies jippruvaw b'idejhom l-aċċessibilità jindunaw iktar kemm hawn bżonn fil-lokalitajiet tagħna. Matul l-attività saru 4 workshops u diskussjoni dwar l-aċċessibilità u kif il-pubbliku għandu japprezza iżjed il-moviment ta' persuni bi bżonnijiet speċjali meta jkunu fit-triq.